Il-Mall ta' Freeport se jkun qed iwettaq l-ewwel espansjoni tat-terminal f'20 sena. Espansjoni li se tkompli ssaħħaħ ir-reputazzjoni tal-faċilità bħala ċentru ewlieni tal-merkanzija b'kontribut ewlieni għall-ekonomija Maltija. Il-proġett se jestendi il-Mall ta' Tramuntana f'Terminal 2 tal-Freeport b'176 metru u dak tal-Ponent b'195 metru biex bekk jiżgura l-faċilità tkun tiflaħ għal vapuri tal-containers ġodda u oħrajn illi jaħdmu bl-LNG. E kif jitlesta l-proġett il-Freeport se jċedi id-dritt li jinstalla krejnijiet fuq il-Mall tal-Punent f'Terminal 1 li bħalissa huwa l-aktar żona tal-faċilità illi tidher mix-xatta Birżebbuġa u għal daqstant din se tkun kisba kbira għar-residenti. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-Freeport l-uffiċjal kap eżekuttiv Alex Montebello qal li permezz tal-estensjoni ta' Terminal 2 il-faċilità se tkun kapaċi tlaħħaq mal-akbar vapuri tal-containers fid-dinja b'effiċjenza massima. Filwaqt li residenti ta' Birżebbuġa kif ukoll l-importaturi u l-esportaturi lokali se jibbenefikaw minn aktar servizzi. Saħaq li l-Freeport minn dejjem kien u għadu pilastru ewlieni għall-ekonomija Maltija fejn illum il-ġurnata joffri konnessjonijiet ma' 120 port madwar id-dinja fosthom aktar minn 50 li jinsabu fil-Mediterran. Mill-faċilità tal-Freeport li twaqqfet minn Gvern Nazzjonalista lura fl-1989 jgħaddu kważi 3 miljun container fis-sena, tipprovdi impjieg dirett lil aktar minn 1500 persuna u tikkontribwixxi 170 miljun euro li ammonta għal 2% tal-prodott gross domestiku. Għal Freeport dan l-investiment huwa kruċjali. Huwa kruċjali sabiex inkomplu nżidu l-kompetittività tagħna u nkunu f'pożizzjoni illi naħdmu vapuri illi llum qegħdin fuq id-drawing board imma illi għada pitada dawn it-tip ta' vapuri, dawn it-tip ta' container vessels se jkunu għaddejjin mill-Mediterran. L-investiment illi ħabbarna llum kemm fl-infrastruttura kif ukoll fil-makkinarju se jippermettilna illi nżommu l-competitive edge tagħna fuq il-portijiet l-oħra fil-Mediterran. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm il-kellim tal-Oppożizzjoni għas-settur marittimu u x-xogħol Ivan Castillo u d-Deputat Nazzjonalista David Agius.